Meta jasal naraw. Kien dan il-qofol tal-kumment tal-Ministru Edward Scicluna meta kien mistoqsi minn Net News jekk jaqbilx ma' żiediet qawwija li kien hemm riċentement fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Edward Scicluna kien ħireġ minn laqgħa mal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD meta Net News staqsa dwar il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel. Minflok ma ta' risposta ċara ta' x'beħsibu jagħmel il-Gvern quddiem iż-żiediet qawwija fil-prezz tal-petrol u d-diesel, il-Ministru responsabbli mill-Finanzi sempliċement qal li jrid jara l-istampa sħiħa, f'indikazzjoni ċara li l-poplu se jkollu jibqa' jħallas għaż-żiediet fil-prezz tal-petrol u d-diesel. Inti taqbel ma' dawn iż-żiediet fl-aħħar mill-aħħar fuq il-konsumatur Malti? Jiena Ministru tal-Finanzi, in charge minni huwa l-budget. U meta jasal il-budget neħdu l-istampa kollha. U għalhekk naraw l-istampa sħiħa, naraw it-taxxi, naraw l-ispejjeż, naraw id-dħul u naraw li l-standard of living dejjem iżdied. Naraw ġifieri il-prezzijiet meta ngħidu li l-Unjoni Ewropea tixtieq li jkollha average ta' 2% tfisser hemm ċertu prezzijiet li għolew. Waqt il-laqgħa tal-MCESD kien hemm imsieħba soċjali li qajmu l-kwistjoni taż-żiediet fil-prezz tal-petrol u d-diesel. Iżda skont xi imsieħba soċjali, il-Ministru Edward Scicluna ma kkommettix ruħu illi dawn iż-żiediet ikunu indirizzati fil-budget li jmiss. Qabel bdiet il-laqgħa tal-MCESD, ħadna wkoll il-kumment tas-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia li minkejja żieda qawwija ta' 5 ċenteżmi għal kull litru petrol jew diesel ftaħar li l-Gvern qed iżomm il-prezz ta' qabli u konferma illi jaqbel maż-żiediet. Il-pożizzjoni tal-Gvern fuq iż-żiediet fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel ma taħsibx illi ħajħolqu pressure fuq il-konsumatur u n-negozji Maltin? Illum għandna laqgħa tal-MCSD fejn se ndiskutu wkoll il-laqgħa ta' qabel il-budget. Kif tafu bil-negozjati li għamel il-Gvern fejn jidħol fuels li ma stabilta, għandna insurance ukoll. Allura punti importanti ħafna għall-ekonomija Maltija, għall-familji Maltin u għawċin. Stabilta b'5 cents iktar però. Għanna fuels li meta qabla mal-pajjiżi sħabna Ewropej juru li Malta għandha vantaġġ kbir. Taqbel ġifieri maż-żieda. Il-petrol u d-diesel mhumiex l-uniċi affarijiet li għolew fl-aħħar ġimgħat wara li anke l-ħobs tal-Malti għola fil-prezz b'ammonti konsiderevoli. Jirriżulta wkoll li f'dak li għandu x'jaqsam mal-inflazzjoni, jiġifieri l-livell ta' kemm l-affarijiet huma għoljin b'mod ġenerali, Malta tinsab b'inflazzjoni li taqbes il-medja Ewropea.